Fl-aħħar xhur mhux biss iġġeddidna fl-istrutturi u fil-persuni, iżda aktar importanti minn hekk iġġeddidna fil-ħsieb. Dan qalu l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela f'messaġġ irrekordjat li xandar waqt Business Breakfast imtella mill-Partit Laburista bħala parti minn konsultazzjoni dwar id-dokument mit-tidea. Fid-diskors tiegħu, il-Prim Ministru Robert Abela qal kif dawn l-eżerċizzji qed jitwettaq proċess li permess tiegħu ġew żviluppati ħsibijiet dwar 10 oqsma li l-koll huma importanti. Smajna u konsultajna għaliex nemnu li kulħadd għandu x'joffri u huwa meta niġu flimkien li joħorġu l-aqwa idejat. Għalina, il-prinċipji jibqgħu konsistenti. Irridu li nibqgħu il-partit tax-xogħol tal-għaqal fit-tmexxija u dak li jassigura tqassim tal-ġid mod ġust. Il-Prim Ministru sostna wkoll kif kulħadd se jibqa' jsib il-Partit Laburista bħala strument qawwi ta' bidla. Partit konvint mill-fatt li s-suċċessi li kiseb sal-lum huma biss il-motivazzjoni biex bħala Awċin u Maltin niksbu aktar flimkien. Fil-waqt li intervjenew bosta persuni u ġew diskussi fora differenti li sawru l-kunċett tal-mittidea, waqt il-Business Breakfast, id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal kif il-messaġġ aħħari wara l-mittidea hija l-aġenda riformista tal-Partit Laburista. Il-qudiem issa hija li nibdew aktar u aktar napprofondixxu diskussjonijiet fuq aspetti partikolari ta' dawn il-mittidea. Ħajkunu l-ferat tal-partit, ħajkunu iż-żgħażagħ Laburisti, ħajkunu n-nisa Laburisti, ħajkunu il-veterani Laburisti, ħajkunu il-fondazzjoni Idejat. Imma flimkien ma l-stakeholders rispettivi magħkom li qed issegwuna li intom interessati u proprju issa l-ġimgħa d-dieħla sta nħabbar il-Partit Laburista ħajkun qiegħed jorganizza l-konferenza ġenerali tiegħu li parti minnu propju ħad tiffoka fuq il-kontinwazzjoni ta' dan il-proċess li I look forward li nwettqu flimkien. Il-President tal-Partit Laburista Ramon Attart tenniet kif is-sabiħ tal-Partit Laburista huwa li ma jieqaf qatt tisaqsi. Naħseb dan huwa element li jidher fina li huwa l-element tat-tiġrid. Nistgħu ngħidu aħna komdi aħna din fil-gvern, is-sistema elettorali dal-aħħar kienet komda żgur, għalina elezzjoni wara oħra u ma nsaqsux. Però lan tagħna kien li dan il-proċess, dan il-proġett xprunat mid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Daniel Mikallef iservi bħala pjattaforma sabiex noħolmu, sabiex insaqsu.